se ngħidilkom li llum ġurnata speċjali għaliex qed niġbru għad-Dar tal-Providenza. Il-plex tagħkom tkun qed tisponsorjaw persuna li tgħix fid-Dar tal-Providenza, raw xi ġimiel. Tkun qed tisponsorjaw għal sena. Parti minna tmur Dar il-Mirakli, għaraw daqsxejn xi ġmiel dal-qassis hawnhekk li għandi ħdejja. Uħa l-inizjattiva, ejja naqsmu ma' ħaddieħor. Għandna li din is-soru li għandha 89 sena, din is-soru illi qiegħda il-missjoni ġol Pakistan. Kultant it-tfal li żied li jaqsmulek qalbek. Tarom fidejn ommhom jiġu fit-triq morda mejtin, l-om tfittex l-għajnuna biex kont tista' tixtri dik il-mediċina biex issalva dat-tifel jew it-tifla. 50 euro kull ma tkun trid miskina. Edna din Mother Teresa ta' Malta. Hawnhekk għadna il-Mother Teresa ta' Malta. Ringrazzja s-sister ta' din ix-xhieda konkreta tal-Vanġelu li Ġesu għalinna kull ma tagħmlu ma' wieħed minn ħuti qed tagħmluh miegħi. Sister, inti min jaf Ġesu se jgħidlek meta tarah. Grazzi Sister Anna Maria. Grazzi immens. Illi nieħu gost nara l-telefon mhux qed jieqaf, in-nies iċemplu l-ħin kollu għaliex qed jirrealizzaw il-bżonn. U jafu wkoll li dan huma flus minn fuqin tajjeb. Għadna l-100,000, senjuri, 100,000 euro, meta l-ħin huwa l-10, għandna 100,000 euro. Komplu naħdmu biex dawn in-nies intuhom id-dinjità u s-servizzi li għandhom bżonn. U hekk kunu naraw illi għadna il-200,000 euro. Grazzi. 200,000 euro. Grazzi ħafna. Persuna anonimu xtaqjat 100,000 l-sistem għal-Pakistan. Seta? Imma ċemprit l-lura. Ija, naf minnu. Naf minnu persuna. Ma jixtieq anonimu. Meħammu nejdira. Tabibu hekk għandna hawnhekk jew. Mela sister għadu kif ċempel xi ħadd. U qed joffrilek 100,000 euro. Ċekkjajna minnu joffrilek 100,000 euro. Inħoss kemmu kbira Allah, kemmu kbira Providenza tal-Allah u tal-bniedem. Din hija festa ta' solidarjetà nies. Festa x'illum hawn ħafna festi. Illum għandna festa ta' solidarjetà. Jiena bħal dejjem iħossni emozjonat ħafna quddiem il-ġenerosità tal-poplu Malti Wawċi
Unwiet li din il-ġenerosità sen sarfuha fiktar ħidma għal persuni b'diżabilità li jgħixu fid-djar tagħna. Grazzi ħafna. Mela, is-somma finali hija 378,226 euro.